Suġġett ieħor li huwa interessanti se nitkellmu ma' Sur David Spiteri Ġinġel dwar il-proġett Ġemma. Ħanibdew naqra, ġifieri se nidħlu fejn hemm il-flus bħalissa, kif nieħdu ħsieb il-flus imma mhux kif nonfqu bla-doċċ u hekk. Grazzi Matilda u grazzi tal-istadina u pjaċir tiegħi li għad hawnhekk. Il-proġett Ġemma huwa proġett imħaddan mill-Ministeru tal-Familja u tal-Solidarità Soċjali u l-oġġettiv tiegħu huwa li jwassal tarif fuq kapaċità finanzjarja biex ċittadini Maltin mill-liema età u huma mhux għall-anzjani biss le. Tal-kull qed isegwina. Ekku ikunu f'pożizzjoni li jistgħu jieħdu deċiżjonijiet informati li huma l-aħjar deċiżjonijiet taċ-ċirkostanzi tagħhom biex ikunu jaslu għal deċiżjoni finanzjarja li tamillhom tajjeb. Bħalissa ġifi il-proġett Ġemma huwa multidimensional. Għandna nużaw numru ta' għodda biex inwaslu dan it-tarif. Bdejna naħdmu mal-Ministeru tal-Edukazzjoni fejn f'skola sajf għamilna numru ta' inizjattivi u bħalissa din ukoll nagħmlu numru ta' inizjattivi fil-iskejjer primarji. Mela hemmhekk qegħdin inħarsu partikolarment lejn it-tfal, it-tfal jekk trawimhom ċertu valuri iżjed hemm probabilità li se jikbru magħhom dawn il-valuri u nibqgħu għaddejjin biex ngħidlek sal-gruppi li jew ma pensjonanti jew waslu biex ikunu pensjonanti. Speċifikament qegħdin inħarsu lejn tliet oqsma. L-ewwel wieħed huwa l-manager tal-flus. Issa l-manager tal-flus hemmhekk tidħol f'numru ta' affarijiet, tidħol kif tagħmel budget, kif tipprioritizza, x'verament għandek bżonn, kif tipprepara ruħek għalhekk inqalalek incident marlek il-klaċ tal-karozza da ma ġabekx direkt mal-ħajt, so nitkellmu it-tieni waħda hija il-pjanar għall-futur. U hemmhekk qegħdin ngħidu isma' jekk intix ta' 18-il sena, jew jekk intix ta' 30 sena jew ta' 50 sena, se jasal il-mument meta inti se tirtira. U tajjeb li tkun taf kif taħdem is-sistema tal-pensjoni biex inti tkun tista' jekk inti qed tistenna ċertu stil ta' ħajja tkun kapaċi tikkalkula il-pensjoni xattik u xi trid tagħmel inti biex dik is-stil tal-ħajja tasal għaliha. U dal-aħħar bdejna niħtlu wkoll fuq tarif fuq kif jaħdem is-suq finanzjarju. Ġifieri is-suq finanzjarju għandek dawk li aħna l-antiki biex ngħidlek jiena neqreb biex nirtira issa ġifieri tajjeb għalik li konna mdorrin bihom, il-deposits, il-savings account, il-current account li l-lum kważi ma joddu xejn għax interessi m'għandek xejn. U għandek illum għandek stock exchange, mela inti tista' tixtri shares, tista' tixtri barra minn Malta, għandek instrumenti sofistikati ħafna. Illum nitkellmu fuq cryptocurrency u dawn it-tip ta' affarijiet u qegħdin nibdew proċess fejn nibdew imma cryptocurrency xi jfisser. X'inhu r-riskju għalik jekk inti. Nara Beyond Me pereżempju. Mhux inbiss biex ngħidu l-verità. Għax m'hemm xejn fiżiku. Mhux inbiss biex ngħidu l-verità, ġifieri hija xi ħaġa li għadha fil-ġenesi tagħha, hija xi ħaġa li jien ma nagħtix parir li wieħed u jaqbad u jixtri online, ġifieri jekk jitħajjar għandu jfittex konsulent finanzjarju biex jispjegalu eżatt kif, kome u x'inhuma r-riski, ġifieri dan għadu instrument ġdid ħafna, kien hemm ħafna scams fuq ukoll scams jfisser li ġifieri qed jibgħulek xi ħaġa li hija kompletament differenti. So dawk huma jisom it-tliet affarijiet li qegħdin nagħmlu. Għandna kampanja li bħalissa għamilna ta' sentej u nofs fejn qegħdin niffokaw fuq gruppi differenti, ġifieri bdejna b'dawk li huma fuq income baxx, takkajna wkoll dawk li huma mhux m'għandhom xogħol bħalissa, u nibqgħu għaddejjin għal minnu b'diżabilità, minnu separat, minnu self-employed, li kollha għandhom karatteristiċi differenti u issues differenti. Ġifieri pereżempju jekk noħdu self-employed,
waħda mill-problemi jekk mur titkellem ma' min jirrepreżentom u anke titkellem għal Dipartiment tas-Sikurtà Soċjali hija xi self-employed hija imħalls il-kontribuzzjoni li hija 15% mhux 10 kif iħallas impjegat. U hija fuq dak li taqla fl-earnings, fl-income, fit-dħul, mhux fuq il-paga, jarawha bħala taxxa. Allura hemm tendenza li jiddikjaraw inqas biex iħallsu kontribuzzjoni inqas. Li dik tfisser li meta tiġi biex tirtira mbagħad sa taħdem kontrik bil-kbir, tifhem? Għandek sitwazzjoni. Allura wieħed irid jifhem għandek sitwazzjonijiet fejn għandek pereżempju dak li jaħdmu mal-familja. Ġieli ssib li tal-familja jinnaf stationery, għandek il-mara, ir-raġel, ġieli ssib li wieħed jew waħda minnhom mhux qiegħda tħallas il-kontribuzzjoni. Allura jiġri għall-ħares qatt jiġri xi ħaġa, again għandek. So dan huwa t-tip ta' taħriġ li qegħdin nagħmlu. Wieħed irid jifhem il-kunċett ħanejtek ta' li tħallas naqra iżjed issa biex imbagħad meta tiġi biex tirtira tkun iktar komda. Aħna nistiednu t-telefonati tagħkom, sinjuri. Tistgħu ċemplulna kif hawn is-Sur David Spiteri Ginger fuq 22-913-913 jew 22-913-914. Tistgħu issaqsuh dak kollu li għandu x'jaqsam mal-flus ħanajdu hekk. Issa mela spjegajna dan il-proġett bej wieħed u ieħor kif qed jaħdem. Ħanieħdu l-anzjani issa x'aħna qisna qed nindirizzaw iktar il-dan il-grupp ta' nies. Mela daw l-anzjani issa troppo tardi illi ngħidulhom issa missek għamiltek, missek għamiltek, missek għamiltek. U l-pensjoni hija dik li għandhom. Kif jistgħu jimmaniġġjawha din għall-pensjoni ta' min hija ftitu? Meta nitkellmu fuq dawk li huma diġà fil-pensjoni, aħna li nipprovaw nagħmlu huwa nwessaw id-diskussjoni għax il-pensjoni huwa parti, però mhijiex l-unika ħaġa. Pereżempju waħda mill-affarijiet li qegħdin naħdmu u bħalissa qegħdin f'diskussjonijiet mal-assoċjazzjonijiet tal-banek hija fuq dak li jissejjaħ elderly financial abuse. Li nafu li tiġri, so għal-min jarana. Min ma femniex, abbuż finanzjarju fuq l-anzjani li qed jiġri. Li qed jiġri li jista' jkun xi ħadd tal-fiduċja tiegħek tieħu l-opportunità li jagħmel pressjoni fuqek biex ittieħ il-flus jew meta jiġi biex jiġġielek tinvesti f'affarijiet. Ġifieri dan huwa hija sitwazzjoni reali. So għandek dik il-partikolarità. Għandek il-partikolarità wkoll, pereżempju, fejn ħafna drabi l-inqas ġenerazzjonijiet ikbar minna, il-raġel kien jiżżomm id-dokumenti, mellek huwa id-dokument tal-wirt, huwa dokument tal-tenancy tad-dar jew x'ismu. U meta jmut ir-raġel mbagħad ċeba panic. Għaddejna minna aħna meta mit il-papa għax ma stajna nsibu xejn, ġifieri. So għandek dawn it-tip ta' affarijiet. Għandek l-affarijiet li semmejt inti huwa meta wasaltu inti fuq il-pensjoni huwa diffiċli sakemm m'għandekx dħulijiet oħrajn biex inti tameljora s-sitwazzjoni tiegħek. Ġifieri hemmhekk imbagħad wieħed irid jidħol f'affarijiet bħal isma' kif nibbaġġitja. X'inhu verament essenzjali u x'mhux essenzjali. Hemm ċertu għaqal li jrid that's right, ċertu għaqal u. Issa permetti li ħalli nieħdu telefonu ta' ħamman żommon fuq il-linja. Hello? Hello, għajdilna, bonġu. Hello, jien pensjonat, nixtieq nkun naf. Rigward, jien il-pensjoni noħodha full. Però qed jgħidu li mill-social service li m'għandix id-drittijiet tal-mart. Il-pensjoni joħodha full. Ma nistax nirrispondi fuq din il-kwistjoni, dawk fuq social services. Daqshekk personali li nistieden is-senjur aħna għandna indirizz tal-email li huwa gemma@gov.mt. Intiħ il-parir li jiktibilna u aħna nitkellmu mad-Dipartiment tas-Sikurtà Soċjali biex ikunu nistgħu niħtlu fil-każ. Mezziħor li nista' ngħidlu huwa dil-ġimgħa tkellimna fuq servizz familja ta' service.gov. Jiġifieri sinjur tista' tmur fej kienu jitħallsu l-liċenzja qabel, Horns Ditch. Il-numru tal-karozza tal-linja hija 130. Jekk inti sejjer bil-karozza tiegħek, hemmhekk hemm il-Park and Ride. Jekk sejjer tal-linja tirkeb il-130 130 u tieħdok hemmhekk fil-post.
hemmhekk hemm ċentru apposta fejn inti tista' tiddiskuti dal-ilment tiegħek ma' nies professjonali. Aħjar tmur f'ras il-għajn mill-ewwel. Ma jridx jinqala. Jekk ma jridx jinqala jekk għandek mezzi tal-email. Jibatilna ġemma.gov.mt. Aħna għandna back-to-back relazzjoni mad-Dipartiment tas-Sikurità Soċjali u naħdmu magħhom biex naraw il-każ u nkunu kapaċi nirrispondu. Biex tirrispondi jekk daqsxejn diffiċli għax. Hekk mhix hekk għax trid tikkonsulta ċerti affarijiet. Eżatt, xem warajja. All right. Nittama li fimtna, Sinjur. Mela, konna qed ngħidu jrid ikun hemm ċertu għaqal kif inti tqassam il-pensjoni għax inutli din kif ġbarta setom fuq nofsa mill-ewwel jew fuq xi dejn forsi illi kellek jew inkella fuq affarijiet illi pjuttost m'għandekx bżonnhom. Ekku, u dan il-messaġġ mhuwiex biss għal minnu pensjonant. Għal kulħadd. U għal kulħadd, però Taqbad il-paga. wkoll partikolarment għal nies li qegħdin in a low income group. Ġifieri li kull soċjot bażikament. Pereżempju waħda mill-affarijiet li ninnotaw ħafna drabi hija li biex wieħed jonfoq flus fuq l-aħħar mobile m'hemmx diffikultajiet, imma mbagħad ovvjament inti se jonqsu affarijiet oħra. So hemmhekk Ġifieri trid tonfoq skont il-mezzi li għandek. Ekku, skont il-mezzi li għandek u tifok u tippjana u tibbaġġitja fuq dak li. Imma fil-idea tiegħek meta għandi tant jiena f'400 € pereżempju u jridu jservuni xahar daw. Kif l-aħjar inqassamhom? Hemm mezzi differenti. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li ngħidu hija li jekk inti għandek spejjeż fissi, Iddawlu l-ilma. Għamel standing order. U għamela fl-ewwel tax-xahar. Għalli inti tipprioritizza. Sewwa. Jekk għandek bżonn il-gas, id-dawl u għandek forsi xi loan, definitely rakot it-prioritizzom, xek ma tħallas il-lon, sa tħolġa konsekwenzi oħrajn, jekk ma tħallas il-dawl jista' jkun li għatalek id-dawl, eccetera. Mela inti kemm jista' jkun dawka torganizza li l-ek biex twarawhom. Kemm jista' jkun tagħmel kiti anka kija 5 euros fix-xahar fejn inti dejjem poġġi xi ħaġa. Il-karus, il-karus għalli jekk inqalla xi ħaġa. Ħaġa żejda, forsi ġie xi rigal. Jew marritlek xi ħaġa u tistewwiha. Ekku, mhux inti f'daqqa waħda mbagħad u m'għandek xejn. Toqgħod mhux kawta, clever kif tixtri. Illum is-supermarkets għandhom ħafna discounts, is-sales mhux neċessarjament kif kienu f'dari li huma lejn l-aħħar tas-sena jew l-bidu tas-sena. Kważi s-sena kollha nafu li ġej, nafu l-Christmas dejjem jiġi. Mela inti għandek nepotija ma tmux tixtri il-rigal tagħha f'Diċembru. Mhux hekk tixtriha qabel. Sales u tara u ċertu huma tip ta' techniques li qegħdin nippruvaw nibdew nġibu l-qudiem. Tiskanta, il-min jiġu kif tajt f'moħħok hekk tkun taf awtomatiċi speċi ta' imma mbagħad hemm oħrajn illi tiskanta illi ċertu kawtela kif qed ngħidu ma tkunx awtomatika, allura trid wieħed jitgħallem kif għandu jqassam il-mezzi li jkollu. X'inutli noqogħdu ngħidu għax jiena irrid ngħaddi b'400 € fix-xahar meta jiena kif jiġu f'idejja infaqt nofshom diġà. Infaqthom diġà u ma nafx kif se nkampa sal-aħħar tax-xahar, ġifieri tal-kiti ta' dal-karus hija importanti ħafna li jkollok xi ħaġa żgħira mwarba għal dawk l-affarijiet li jinqalawlek matul dak ix-xahar u ma tkunx qed tistennihom. Ma tkunx qed tistennihom allura tista' b'mod aħjar timmaneġġhom. Li nixtieq inżid dal-waqt suppost għandu lonċaw mobile app li hija budgeting li l-lum kważi kulħadd għandu mobile li hija kemm bil-Marti u kemm bl-Ingliż u se nkunu għadin nimmarketjawha biex ngħidlek. Tirreklamawha biex dak li jkun kulħadd ikun jaf biha. U għatul biex iwassalna dawn l-affarijiet li nitkellmu fuqhom. Aħna nkomplu nitkellmu fuq dan is-suġġett. Bil-qalb kollha. Għaliex huwa interessanti ħafna u naf li jinteressa ħafna wkoll lit-telespettaturi. Mela nerġgħu nagħmlu appuntament għal miegħek għal Grazzi inti tas-sem tiegħek illum naf kemm inti mħabbat imma xorta ġejt magħna illum.
Għana mmorru issa l-ftit teleshopping imbagħad meta nerġgħu niġu lura ħaniltaqgħu man-notar.